Permezz ta' nefqa li ser tlaħħaq l-10,000 € ser isir xogħol fuq il-mitħna tax-xarolla fiż-Żurrieq biex tissewwa u terġa' tiġi fi stat operabbli. Dan wara li fit-19 ta' Marzu il-mitħna kienet ġarbet ħsarat estensivi minħabba maltempata briħ qawwi li kienet kisret l-antenni tal-istess mitħna. Ix-xogħol tħabbar mill-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi li spjega kif ix-xogħol ser ikun qed isir mid-Dipartiment tal-Manifattura u Servizzi. Zrinzo Azzopardi tenna kif ix-xogħlijiet diġà ġew ippjanati b'xiri ta' materjal li diġà sar. Illum flimkien mas-Sindku taż-Żurrieq ħabbarna xogħlijiet li se jkunu qegħdin jitwettqu, xogħlijiet li diġà ġew ippjanati u minn issa l quddiem min-naħa ta' dan id-dipartiment se jkunu qed jitwettqu dan ix-xogħlijiet biex mill-ġdid naraw il-mitħna tax-xarolla kif jixra. L-intervent mistenni jinkludi t-twaħħil ta' 6 antarjoli ġodda ta' 30 pied kull wieħed flimkien mal-lanterni ġodda li jżommu l-qluħ ta' drab. Id-dravu ċentrali tal-mitħna u l-ventijiet mistennija li wkoll jinbidlu kollha. Is-Sindku taż-Żurrieq Rita Grima fakret kif dakinhar li l-mitħla kienet ġarbet il-ħsarat il-Prim Ministru Roberta Bela saħaq fuq l-impenn tal-Gvern li jgħin fit-tiswijiet. Grima spjegat kif ix-xogħol saħansitra beda mill-għadda tal-maltempata bit-tneħħija tal-injam li seta' kien ta' periklu. Bdejna mill-għada stess kien ġi il-direttur tal-Works, il-DG, il-ħaddiema, ġew ta' Civil Protection biex niżlu affarijiet, kien hawn l-injam kollox, u għajna sal-bieraħ stess bil-proċess li nneħħu l-injam bil-mod u ħadwhom fil-garaġġ tal-Gvern.